Angelo Gaffa se jkun l-ewwel kap eżekuttiv fih dan il-Korp tal-Pulizija. Dan wara l-intażel wara sejħa pubblika li ħarġet fl-aħħar xhur għal din il-kariga u li ġiet segwita minn proċess tal-għażla. Fi stqarrija l-Ministeru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali spjega li Angelo Gaffa se jkun responsabbli mill-amministrazzjoni tal-Korp tal-Pulizija u flimkien mal-Kummissarju tal-Pulizija se jaħdem biex tiġi implementata il-viżjoni tal-Korp. Fl-istess waqt li l-Kummissarju tal-Pulizija se jkun jista' jiddedika aktar il-ħin tiegħu lejn l-investigazzjonijiet, il-kap eżekuttiv se jiffoka fuq il-prijoritajiet organizzattivi u prattiċi effettivi fl-immaniġġjar tar-riżorsa umana. Fl-istqarrija kien spjegat li din il-pożizzjoni maniġerjali ġdida se tkun qed tgħin fl-immodernizzar tal-istruttura tal-Korp tal-Pulizija. Angelo Gaffa għandu 37 sena u ilu jservi fih dan il-Korp tal-Pulizija għal dawn l-aħħar 14-il sena. Kien fl-2004 li ġie kkummissjonat bħala spettur fih dan it-taqsima kontra r-reati ekonomiċi u għal dawn l-aħħar 3 snin u nofs huwa kien issekondat mis-Servizzi tas-Sigurtà Maltija bl-aħħar kariga tkun dik ta' assistent kap. Qabel ma ssieħeb mal-Korp tal-Pulizija, Angelo Gaffa serva fil-Forzi Armati ta' Malta bejn l-2001 u l-2003.